Oġbini, għalfej tiġbrilha? Għal raħli. Fejn inti mnissel? Minna x-xar. Sibtu minn klimek. Hej, ma hux taftit. Inti għalfejn b'dawn il-klieb u b'dawn għan-nies. Sejjer għalfenek, u għandi nemes biex innemmishom. Ġejt fuq tajjeb. Issa smajt li għadda wieħed bħalek kaċċatur li ħa fuq il-50. Mur il-naħa tal-qbur il-lut. Iġbet għal-melliħa u għattor l-aħmar li s-sib. Tajt ħalla xejn u rajħ. Fil-mitqaddis, għat jintem dan għan-nisel, ħela kull ma sab fuq l-art. Għat li dali joqtlu u jihdu. Il-gżira tagħna jekk tagħmel tajb il-kont, bejn waħda u oħra jinqatlu 1000 fenek kuljum. Ma tmurx għal-libri u għal-ħaġel, dak ikel. Li kienu jinqabdu dawna kikun ħlow minn din l-art. Tix tixrob. Ixrob mingħajr ilma, tix il-qara. Alla jatina s-saħħa. Marriċ iżjed għaliex iħawad li moħħi. Insibux ilma x-xorb dik in-naħa. Aqla xtiekol, xtixrob issib in-nixxijat li jisquk. Hemm x'kaċċaturi oħra qabli. Huwa xemm tibża li ma ssibx. Mur. U jekk intu għaddejt ħalli li xi wieħed għaf li naf nieklu. Għaliex le? Trid xi ħaġa oħra? Alla jqawwik. Mur bislima.